Iktar konfermi tal-piżijiet li qed iġibu għal ħafna familji il-kontijiet tad-dawlu l-ilma fuq ħafna familji f'pajjiżna. Fil-Parlament il-Ministru Tonio Fena kien talab jgħid kemm kienu dawk li għandhom kontijiet domestiċi u li rċivew notifika uffiċjali min-naħa tal-ARMS li kien se jkollhom il-provvista tad-dawlu tal-ilma tagħhom sospiża jekk ma jħallsux il-kont fi żmien 10 ijiem. L-istess Ministru ntalab jgħid ukoll kemm kien hemm min irċieva t-tieni notifika. Tonio Fenek qal li bħala proċedura sabiex il-konsumaturi jingħataw iċ-ċans li jirregolaw ruhom mal-pagamenti dovuti, l-ARMS l-ewwel tibgħat notifika valida l-perjodu ta' 10 ijiem. Jekk il-kontijiet jibqgħu ma jitħallsux, wara li tintbagħat din l-ewwel notifika, tintbagħat notifika oħra li tkun dik finali u valida għal perjodu ta' ġimgħa. F'każ li xorta waħda ma jsir l-ebda pagament, l-ARMS tirrakkomanda lill-Enemalta u lill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li ma huma l-kontijiet li għandhom jinqataw. Min tarif moti fil-Parlament jirriżulta li r-residenzi li fl-aħħar sena u nofs irċivew notifika valida l-perjodu ta' 10 ijiem wara li ma ħallsux il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma kienu jammontaw għal 59,800. Minn dawn kien hemm 7,700 konsumatur li minkejja li rċevew din in-notifika xorta baqgħu ma ħallsux il-kontijiet tad-dawlu l-ilma.